Jien jismi Dr. Dwerduk, għan iġi mill-Fakultà ta' Edukazzjoni l-Università ta' Malta. Illum ħan kellimkom fuq żewġ proġetti tiegħi, PsyCulture u PsyCulture. Daw kienu finanzjati minn LiU, l-Erasmus Plus Program. PsyCulture ħabba fih ġew iktar minn 100 student, iktar minn 6 courses. U dawn nis artisti, xjentisti, entrepreneurs ġew flimkien biss jikkrew ideat għal problemi fl-edukazzjoni, l-futur ta' cities tagħna fl-EU imma wkoll f'Malta. U naħseb dik hija ħaġa vera sabiħa li qed tintaqa' ma' nies ġodda, qed tiżviluppi skills tiegħek u qed ikollok impatt soċjali. F'Malta u fl-EU. Dik naħseb hija waħda mill-isbaħ affarijiet. U apparti minn dan aħna krejna course kit li huwa tul biex u ħdimna għamilna xi ħames workshops, ħdimna ma' żifina, ma' artisti biex jikkrew il-courses tagħhom. U għalija dan kien esperjenza inkredibbli u vera sabiħa. Il-ħaġa sabiħa tal-Erasmus Plus program hi li inti tista' ikollok idea u tikteb il-proġett, tapplika l-EU u sakemm inti parti minn organizzazzjoni reġistrata mal-EU tista' dik il-proġett nek tkun idea tajba tkun finanzjata mill-EU. Fisser l-idea tiegħek jistgħu jsiru realtà. Il-ħaġa sabiħa tal-Erasmus Plus li kull idea fl-edukazzjoni u anka affarijiet oħra bħal sports tista' ssir realtà nek inti tiktibha b'mod tajjeb u tapplika u wkoll ikollha impatt tajba f'Malta imma wkoll fl-Ewropa kollha. Għalija dik hija waħda mill-affarijiet isbaħ l-isbaħ tal-jum.